Ir-rata ta' reati kriminali rrappurtati f'pajjiżna komplet tonqos fl-2022 tant li niżlet b'5.4% meta mqabbel mas-sena ta' qabel, tnaqqis ta' 852 reat u l-inqas rata ta' reati kriminali fi żjed minn 15-il sena. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha ġie spjegat ir-rapport annwali dwar il-kriminalità f'Malta l-2022 li sar mill-kriminologu l-Professur Xavier Formosa. Fl-ispjega tiegħu, il-Professur Formosa qal li din iċ-ċifra tagħmel il-pajjiżna wieħed sigur anke fid-dawl tal-popolazzjoni kbira li jħaddan u qabbel dan ir-riżultat ma' dawk ta' snin oħrajn. Fil-fatt fl-2004 saru 18,388 reat, popolazzjoni ta' kważi 409,000 persuni. Fl-2012 saru 15,622 reat, popolazzjoni ta' aktar minn 422,000 ruħ. Dan ifisser li r-reati kriminali mill-2004 sal-2022 għal kull 1000 persuna komplew jonqsu. Fil-fatt għal kull 1000 persuna fl-2004 kienu jsiru 45 reat, fl-2012 kienu jsiru 37 reat u fl-2022 saru biss 28 reat. Il-Professur Formosa nnota li fil-waqt li l-popolazzjoni f'pajjiżna żdiedet tul dawn is-snin minflok ir-reati żdiedu dawn fil-fatt naqsu. Taqlibhom f'dik li aħna aktar noqgħdu fuq il-fatt li r-rata mal-popolazzjoni li għandna hemmhekk niżlet sa 28 krimini kull 1000 persuna li hija well below ir-rata internazzjonali u allura għandna nibqgħu nesiġu li din it-trend tibqa' dejja. Tenna wkoll li wieħed irid iżomm f'moħħu li għall-kuntrarju tar-rapport tas-sena 2022 fir-rapporti ta' qabel ma kinux jitniżlu reati bħal dawk ta' ħasil ta' flus brabta mal-immigrazzjoni u anke brabta ma' droga. Intant ir-rapport xeħed dawl ukoll fuq statistika li tikkonċerna r-reati prinċipali. Ir-reat tal-omiċidju baqa' wieħed stabbli ta' 1.7% għal kull 100,000 persuna bejn l-2004 u l-2022. Ir-reati kollha li seħħew bejn l-2018 u l-2022 ġew solvuti. Ir-rata ta' reati ta' violenza wkoll irreġistraw tnaqqis fl-aħħar 10 snin, filwaqt li fl-2022 kien hemm 361 reat ta' violenza, fl-2012 10 snin qabel kien hemm 391 reat. Ir-reati ta' serq fl-aħħar 10 snin naqsu kważi bin-nofs. Fil-fatt, filwaqt li fl-2012 kien hemm 8690 reat ta' serq, fl-2022 kien hemm 4612, tnaqqis ta' 47% jew inkella tnaqqis ta' 4078 reat. Jekk tqabbel ir-reati tas-serq bejn is-sena 2022 u dik tal-2004 kienet tnaqqis ta' kważi 60% jew inkella 6853 każ. Intant ir-reati ta' serq mid-djar minn 696 reat fl-2012 fl-2022 niżlu għal 309 reati, tnaqqis ta' 387 reat. Ir-reat ta' ħruq intenzjonat naqas bi kważi terz jew bi 58 każ fl-aħħar 10 snin. Jekk tqabbel ir-reati ta' ħruq intenzjonat bejn is-sena 2022 u dawk tal-2004 kien hemm tnaqqis ta' 73% jew inkella 87 każ. Ir-reati ta' violenza bi ħsara fiżika reġistraw tnaqqis hekk kif filwaqt li fl-2012 kien hemm 1032 reat, fl-2022 kien hemm 847 reat. It-tnaqqis fl-2022 huwa akbar meta wieħed jikkumpara man-numru ta' reati ta' violenza bi ħsara fiżika fl-2004 li laħqu l-1065 reat. Fl-indirizz tiegħu f'din il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà tenna sodisfazzjon tiegħu għal dawn ir-riżultati li kienu xprunati direttament minn impenn kbir fl-aħħar snin fosthom bl-istrateġija ta' trasformazzjoni fil-Korp tal-Pulizija. Qed naraw żieda sostanzjali f'dak li huwa computer crime. U allura kif għamilna fl-aħħar xhur matul ix-xhur li ġejjin ħankomplu insaħħu is-cyber crime unit tal-Pulizija se nkomplu intejbu unit li waqqafna sena oħra dak li huwa l-online fraud unit kif ukoll se nkomplu nsaħħu blockchain analysis unit. Intant il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri sostna l-importanza ta' dawn iċ-ċifri li jkomplu jikkonfermaw kemm Malta huwa pajjiż sigur. Sostna l-importanza li l-Gvern jibqa' jinvesti sabiex fil-futur dawn ir-riżultati jibqa' jsir titjib fuqhom. Dawn huma riżultati importanti illi fil-verità qed tonqos ir-rata ta' kriminalità f'pajjiżna. Iżda fl-istess ħin ma jfissirx li ngħixu f'soċjetà perfetta jew inkella li ngħixu f'pajjiż perfett. U allura l-impenn tagħna bħala gvern huwa li nkomplu ninvestu mhux biss fil-Korp tal-Pulizija iżda anke fl-entitajiet l-oħrajn sabiex ikomplu jġibu riżultati bħalma ġabu fl-aħħar sena u fis-snin ta' qabel.